Il-Parlament approva l-att li jirregola l-produzzjoni tal-kannabis għal użu mediku f'pajjiżna. Il-liġi approvata toħloq qafas regolatorju fis-settur li ma jippermetti ebda kultivazzjoni, importazzjoni u proċessar tal-kannabis f'Malta mingħajr il-permessi neċessarji skont il-liġi. Il-liġi tagħmilha ċara li l-kultivazzjoni għal skop ta' riċerka u produzzjoni industrijali se tkun possibbli biss f'żoni industrijali siguri u taħt kundizzjonijiet stretti. F'istqarrija l-Ministeru għall-Investiment qal li s'issa ġew approvati 6 proġetti fosthom mill-Kanada, l-Awstralja u l-Iżrael. Il-proġetti approvati mill-Malta Enterprise se jsiru b'investiment kapitali ta' 40 miljun euro filwaqt li se jkunu qed joħolqu madwar 200 impjieg ġdid. B'reazzjoni għall-approvazzjoni ta' din il-liġi, il-Ministru għall-Ekonomija u l-Investiment Chris Cardona qal li din il-liġi se tkun mezz ieħor kif pajjiżna jkompli jiddiversifika l-ekonomija b'mod effettiv. Il-Ministeru qal li minkejja li din il-liġi se tkompli żżid l-impjieg f'pajjiżna u toffri influss ġdid għall-ekonomija Maltija, l-Oppożizzjoni għal darb'oħra reġgħet għażlet li topponi din il-liġi. Dan minkejja li kull ma jmur iktar kumpaniji rinomati fil-qasam tal-farmaceutika qed jażlu li jibdew joperaw minn pajjiżna.